L-għodwa ta' s-sibt fil-għodu sebħed baħbar traġika hekk kif għal-ħabta ta' 7 ta' fil-għodu seħew xi splużjonijiet fil-Kamra tan-Nar ta' San Giuseppe ta' Ħalkirkop li tinsab l-inħawi ta' Misraħ Lantun fi triq ħal-Far. Splużjoni li redet mhux biss l-inħawi fil-qrib imma wkoll bosta rħula fin-nofsinhar ta' Malta u saħansitra wkoll fit-Tramuntana u ċ-ċentru tal-pajjiż. Leonard Camilleri ta' 64 sena huwa il-vittma tal-esplużjoni tal-Kamra tan-Nar San Giuseppe f'Ħalkirkop. Propju aħna ninsabu fit-triq li tieħdok għall-Kamra tan-Nar ta' din is-soċjetà mużikali ta' Ħalkirkop. Barra l-vittma Leonard Camilleri li għal xi żmien kien ukoll il-licensee tal-istess Kamra tan-Nar, 3 irġiel ittieħdu l-isptar. Raġel ta' 45 sena minn Ħalkirkop u raġel ta' 63 sena weġġaw ħafif fil-waqt li anzjan ta' 72 sena miż-Żurrieq ma ġarrab l-ebda ġrieħi. Leonard Camilleri u kif inhu magħruf bħala Nardu Żurrieqi kien tiġaħel issa ħafif minn splużjoni li ġrat fl-istess Kamra tan-Nar fi frar ta' 10 snin ilu. Il-ħidma tas-salvataġġ u ta' tfittxija li kienet ikkoordinata mill-ħaddiema tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili flimkien ma' soldati mit-taqsima tal-esplosivi u l-Ordinanza tal-Forzi Armati ta' Malta ma setgħetx tibda b'xogħla fil-kumpless tan-Nar mal-ewwel minħabba li kienet hemm xi murtali u xogħol ieħor pirotekniku li kienu għadhom qed jieħdu u li seta' kienet hemm xi periklu. It-toroq tal-inħawi jingħalqu biex il-vetturi tal-emerġenza ikunu jistgħu jidħlu fuq il-post. Apparti minn hekk il-maltempata tas-sibt filgħodu ma qenetx fil-ħidma ta' dawk kollha involuti f'din l-operazzjoni delikata. Saħansitra diversi metri l-bot minn fejn seħħet l-esplużjoni inġabru diversi timijiet mediċi fejn tellaw tinda li servit ta' klinika waqt l-operazzjoni kollha. Fit-tweet il-Prim Ministru Robert Abela taħajl il-ħaddiema kollha fosthom dawk tal-korpi ddixxiplinati li qed jaħdmu f'kundizzjonijiet li mhumiex faċli. Solidarjetà mal-komunità ta' Ħalkirkop temm jgħid fit-tweet Dr. Abela. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Intern, Sigurtà, l-Ugwaljanza u Riformi appella lil kulħadd sabiex f'dan il-jum ikun viġilanti. U qal li l-ħaddiema fis-setturi tas-sigurtà se jkomplu jkunu ta' servizz importanti f'dawn iċ-ċirkustanzi. Kemm il-Protezzjoni Ċivili flimkien ma' korpi dixxiplinati oħrajn bħal Pulizija u anke l-Forzi Armati ta' Malta flimkien anke ma' servizzi mediċi ta' pajjiżna kienu fuq il-post mal-ewwel hekk kif kellna l-aħbar li kien hemm esplużjoni ġewwa Ħalkirkop. Sfortunatament l-esplużjoni ma kienx waħda żgħira, sfortunatament assistgħu anke għal persuna li mietet. Dwar dan il-każ inħatret inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Klers ta' Fraċe Zammit filwaqt li l-istħarriġ tal-Pulizija dwar dan il-każ għadu għaddej.